L-għodwa tajba. Illum is-Sibt 12 ta' Ġunju il-Knisja tfakkar il-qalb bla teba tal-Imqazza Verġni Marija. O Marija, urina b'mod perfett kif għandna nħobbu lil-ibnek u nkunu devoti lejh. Imlina bl-imħabba li kellek lejn ibnek billi tidħol għalina qudiemu. Marija, itlob għalina speċjalment fil-waqtiet tqal tal-ħajja tagħna. Tifraħ qalbi bis-salvazzjoni tiegħek nanni l-mulej għax għammilni l-ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Uti l-aktar eżis inġbarna hawnhekk issib filgħodu naħsbu fuq Omna Marija Makulata u l-qabla teba tagħha. Ejjew għalhekk nitolbu lill-mulej biex il-qalb tagħna tkun animata bl-Ispiritu kif hija kienet animata bl-Ispiritu Omna Marija. Għalhekk ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq il-misteri Quddiesa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemiel u billi ħallejt dmirijieti. Ħtijati, bil-akbar ħtijati. Għalhekk nitlob l-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla, int ħejjejt amara xirqa lill-Ispiritu Santu fil-qalb tal-Verġni Imqazza Marija. Fil-ħnina tiegħek għamel li bit-talb tagħha jistoqilna nkunu tempju tal-glorja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltam fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, l-imħabba ta' Kristu iġġelna naħsbu dan li wieħed miet għal kulħadd, meta kulħadd miet. U miet għal kulħadd biex dawk li jgħixu ma jgħixux għalihom infushom imma għal dak li miet u rxoxta għalihom. Għalhekk aħna ma narfu lil ħadd skont il-ġisem. Jekk arafna lil Kristu skont il-ġisem, issa ma narfuhx aktar hekk. Meta wieħed jingħaqad ma' Kristu, isir ħolqien ġdid. Il-qadim għadda u daħal il-ġdid. Kollox ġej minn Alla li ħabbibna miegħu innifsu permezz ta' Kristu u tagħna l-ministeru ta' din il-ħbiberija tal-bnedmin ma' Alla. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu bla ma qatt iżomm il-kont ta' dnubietna u fdanna il-ministeru ta' din il-ħbiberija. Aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu bħalli kieku Alla stess hija tisejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq li nitolbu fġieħ Kristu. Ħallu lil Alla jħabbibkom miegħu. Dak li ma kienx jaf x'inhu d-dnub, Alla għamlu dnub għalina sabiex aħna nsiru fih ġustizzja ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien
ħanin u twajjeb il-mulej, ħanin u twajjeb il-mulej. Birek ruħ tiegħi lill-mulej, b'qalbi kollha nbirek lill-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li għamel miegħek. Flimkien, ħanin u twajjeb il-mulej. U li jaħfer dnubietek kollha, ifejjaq il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar. Iħaddnek bit-tieba u l-ħniena flimkien, ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej idum biex jadab u kollu modrija, ma joqgħodx jitlewwem magħna u anqas jinkorla għal dejjem flimkien, ħanin u twajjeb il-mulej. Daqskemm huma smewiet il fuq mill-art, hekk ikbira tjubitu ma' min jibża minnu. Daqskemm hu mbiegħed il-vant mill-punent, hekk hu ibiegħed minna ħtiejietna flimkien, ħanin u twajjeb il-mulej. O Alla, iġbid li qalbi lejn il-praċetti tiegħek, għatini fit-tjubitek il-liġi tiegħek. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, smajtu wkoll x'intqal lin-nies ta' dari, tonqox mill-weda li ħlift, imma rott lill-mulej il-wedit li ħliftlu. Imma jiena ngħidilkom biex ma tiħilfu xejn, u la bis-sema għax hu tron talla, u la bl-art għax fuqha jsir ħriġlejh, u lanqas b'Ġerusalemm għaliex hija l-belt tas-Sultan il-Kbir. U lanqas b'rasek m'għandek taħlef, għaliex inti anqas bix-xara waħda m'għandek ħila tagħmilha bajda jew sewda. Mela ħajkun id-diskors tagħkom iva iva, le le. Kull mu iżjed minn hekk ikun ġej mill-ħażin. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Uti l-aktar eżis. Spiċċajna l-Vanġilu tal-lum b'dik il-kelma li jattant il-marka ta' Omna Marija, il-kelma iva. U meta naħsbu fuq il-misteru tal-qalb immakulata ta' Omna Marija, dik li tispikka l-iva kbira li qalet lill-mulej. Meta naħsbu fuq Omna Marija, il-qalb tagħha huwa teżor tal-imħabba talla, teżor kbir ta' dak kollu li għadda minn għalija minn Kristu Ġesu. Hija dejjem bħal-om tajba, iżżomm lill-bina, iżżomm lill-ulida f'qalba. U għalhekk żewġ affarijiet joħorġu minn dan. L-ewwel waħda li l-qalb ta' Marija teżor tal-ġrajiet tal-imħabba li nsiru nafuhom minna dwar Kristu l-mulej. Għax hija qalba kienet tħabbat sintonija ma' ta' bina sa l-aħħar moment. Qasmet miegħu d-batijiet, ma dejqitx taqsam miegħu d-batijiet. U bħala tal-ġisem mistiku ta' Kristu, il-Knisja, aħna u lida, iżomna u ġorna ġewwa qalba, bħal-om tajba li dejjem iżomm li l-ulida hemm. Dik liva li qalet il-mulej ħajsir minni skont kelmtek ħankun om is-Salvatur, tidwi għada sal-lum għax hija om tal-ħolqien kollu, tal-bnedmin kollha, u bħal-om tajba kif tgħidilna Elisabetta ta' Trinità, qalba tħabbat ma' ta' ulida għax ġorġa wa' qalba l-ulida. Ejjew narġu niskopru il-valur tal-om, mhux biss permezz ta' Omna Marija, imma anki aħna billi ngħixu il-verità tal-om. Illum il-ġurnata l-om qed tqaċċat l-ulida
minn qalba. Qed tfittex mumenti biex tiġilet kontra tagħhom u anki toqtolhom. Jalla aħna permezz Tomna Marija ma naqgħux vittma ta' din it-tendenza li l-om u l-uliet issiru wedewwa ta' xulxin, imma narġu niskopru dik il-valur tal-om li hija bastjun, l-om li hija il-difiża ta' ulida, l-om li tħarisom, l-om li tbirikom, l-om li test li tbati magħhom, mhux toqtolhom jew twarrabhom għax ħadbati hi. Ejju nkunu s-soċjetà li nħarsu mill-ġdid lejn Omna Marija Immakulata u għax inħobbuha, insiru bħala, niżirgħu l-imħabba tagħha f'qalbna u ngħixu din l-imħabba speċjalment fil-familji tagħna ma' ulidna. Ikun imfaħħar dejjem Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Ħuti l-aktar eżis. Ejju issa nresqu quddiem il-mulej Alla tagħna it-talb u l-bżonnijiet tagħna. Nitolbu l-ewwel nett għall-Knisja Universali biex tassew nkunu animati bis-spiritu tal-Om, l-ispirtu li naraw f'Omna Marija biex inwassu iżjed nies li jarfu Kristu mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk ukoll mulej għad diversi parroċċi tagħna bħala estensjoni tal-imħabba, l-estensjoni tal-għaqd li nsibu fil-missier. Ejju fil-ħidmiet tagħna dejjem inġorru f'qalbna l-bżonn li nkunu ta' Kristu mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-familji tagħna. Żejjinhom mulej mill-ġdid bl-imħabba ħirġa mill-Ispirtu Qaddis tiegħek. Għamli jkunu dejjem modelli tal-għaqda fis-soċjetà tagħna biex aħna nitalmu l-imħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ulidna speċjalment bħalissa fejn qegħdin jistudjaw jagħmlu l-eżamijiet, żommhom taħt il-ħarsin tiegħek mulej u għamel li huma jarfu l-imħabba tiegħek anki f'dawn il-passi tant importanti f'ħajjithom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fl-aħħar nitolbu l-eżis mejtin kollha tagħna mulej wasalhom quddiemek fl-imħabba ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Missier Qaddis nresqu quddiemek kitab kollu mistur li għandna ġewwa qalbna. Ismana ta' Missier li int u għamli kollna dejjem l-kuraġġ nimxu warajk. U dan nitolbuh bil-Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Dejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej it-talb u l-offerti li l-fidili tiegħek qegħdin jagħmlulek fit-tifkira tal-Verġni Immakulata Marija biex ikunu joġbu lilek u jagħtu lilna l-għajnuna tat-tiba tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr u nfaħruk, imberkuk u nxandu l-kobor tiegħek fit-tifkira tal-qalb bla teba ta' Marija dejjem Verġini
li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bla tifset il-glorja ta' ġbubita tat lid-dinja id-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu dimek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewit mas-serafini u l-qawwit tas-sema fl-imkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull quddusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex issiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratt il-ħajr birek qasam tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħal kalċi, reġa ratt il-ħajr, birek, tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin tas-Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nraddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontani nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franċesko mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Giuseppi li qed jgħinu u ministri tiegħek kollha. Ftakru wkoll f'ħutna li raqda bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll l-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija Immakulata ma' San Giusepp l-arus kastismu tagħha, mal-apostli u l-marti glorjużi tiegħek u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sem il-bidu tad-dinja. Għamil magħhom infarħuk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju s-saħuti nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun nitritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubitna pa ma naffru minn ħati għalina, għaddaħalnix fi tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisni nitolbuk mulej minn kull deni,
Għatina fit-tiba u ħni nagħtijek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwit. Aħna u nistennew u ntamaw lejnu l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħarx lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intu tfija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi ta' mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla. Danu li neħħi dnubiet tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej, inta qatna mal-poplu li fdejta lik għal dejjem. Aħna niċċelebraw it-tifkira tom ibnek. Għatina l-ġieħ li nimtlew bil-grazzja tiegħek u saħaħna dejjem fis-salvazzjoni. Bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibrikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej, Inroddu ħajr lill-Alla. lill-Alla.
Fl-isem ta' Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana, isma t-talb tana, eħlesejna u jaqaf mana, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu s-saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, orina li inti jomna, għalejk isma t-talb tana, Ġesu li twilet għalina, u rrit ikun ibn tijek bħalna. O Ġesu tiji, għafrilna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, hu ġenna l-erweħ kolla speċjalment l-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tijek. Nikonsidraw, nikontemplaw l-ewwel misterju tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar l-Sitna Marija li kella tkun Malla. Missirna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun nitritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marja Santissima, orina li inti jomna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina, u rrid ikun l-iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiji għaffrilna d-nubietna, ħarisni minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment l dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misterju minn tal-ferħ, meta Sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Eliżabetta. Missirna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun nitritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, orina li inti omna, għalik jisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubitna, ħarisni min-nar tal-infern, u ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misterju minn tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fl-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun nitritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija s-Sinjor miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, orina li inti omna, għalik jisma talb tagħna,
Ġesu li twilet għalina, rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tija jaffrilna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħol ġenna l-irweħ kollha speċjalment l dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba' misteru minn tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik isma talb tagħna Ġesu li twilet għalina, rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tija jaffrilna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u ġenna l-irweħ kollha speċjalment l dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu l-Ġesu u wara 3 tim sabu fit-tempju jiddisputa mad-duturi. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imberk inti fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imberk inti fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imberk inti fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imberk inti fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, orina l-inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina, u rrid ikun liben tiegħek palna. O Ġesu tija għaffrilna d-nubitna ħesna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irweħ kollha speċjalment l-dawk li l-iktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Salve Regina, slima lik Sultana, ta' ħnina, ħajja ħlawwa u ta' matana, slima lik. L-lekinajtu għalli xaħna turufnati u li teva, li l-lek nitnedu aħli nibku u f'dan u ta' dmuħ. Ejjem l-avukata tana, dawar lejna dawk lajnejn tiegħek ta' ħnina, orina wara dan it-trufnament u Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija o ħelwa Verġni Marija. Amen. Skont l-intenzjoni tal-Papa u bżonnijiet tiegħu, missirna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek tiġi salt natek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħaffrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għalli wieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom. jistjuma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier Eternalla, ħenna lina, Ibn Alla l-fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza x-xebba ta' ġbejbit, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, l-Knisja, itlob għalina, ta' ħnina, itlob għalina, tal-grazzja talla, itlob għalina, mux xebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, li zjed safja, itlob għalina, li zjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-murda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-immigranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina,
Sultana tal-Apostli, Itlob għalina. Sultana tal-Martri, Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġini, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi, Itlob għalina. ħarruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħarruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħarruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina Quddiesa Marija Alla Biex ikun jistħoq dak li wedna Kristu. nitolbu. Aħti lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq tissa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil l-Arkanġelu. San Mikil l-Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis ta' demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-ewwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik, ħaris tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija, lilek Alla fdalek l-libnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwim bħala raġel adult. U mqaddis Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalnalna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ, u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paolo Apostlu Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adiodata Pisani, Itlob għalina. intom Quddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġġa bħalejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rpitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikkun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb Quddiesa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu,
Imbierka l-kbira Malla Marija Santissima. Imbierka l-imqazza Immakulata Kunċizzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbierek San Giusepp Arrus kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem dan il-mument ta' tal, ninformawkom li minħabba l-lob tal-futbol tal-Euro 2021 fuq TVM2 mhix se tixxandar il-Quddiesa tal-lejla mis-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu. Għada fid-9 ta' filgħodu l-Arċisqof Ċikluna se jiċċelebra l-Quddiesa tal-Ħadd mill-Knisja ta' Santa Ubaldeska f'Raħal Ġdid. Infakru li t-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-Ħadd fuq il-website bkids.mt. Nawguralkom il-kumplament tal-għodwa tajba.